5,200 first time buyers ser jirċievu ħlas bħala parti mill-iskema ta' 10,000 euro fuq 10 snin. Din lotja hija xhieda tal-impenn kontinwu tal-Gvern biex ikompli appoġġja lil dawk li jixtru d-dar għall-ewwel darba. Dan ingħad mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes fejn spjega kemm il-Gvern permezz ta' din l-inizjattiva qed jara li l-ħolma ta' kull min jixtieq ikun sit ta' daru issir realtà. Il-Ministru Galdes spjega li matul din il-ġimgħa kważi 2,800 first time buyer li xtara proprjetà fl-2022 se jkunu qegħdin jirċievu t-tieni pagament tagħhom filwaqt li kważi 2,220 first time buyer se jkunu qegħdin jirċievu l-ewwel qotja ta' 1,000 euro fis-sena. Bejn is-sena li għaddiet u din is-sena, il-Gvern ser ikun investa aktar minn 7.7 miljun euro għal din l-iskema. Il-Ministru Galdes tenna li b'din l-għajnuna finanzjarja aktar familji u żgħażagħ qed ikunu mejjuna isiru sidin ta' darhom u qal li l-istrateġija holistika li qed iħaddem dan il-Gvern qed tgħin biex ikompli jitjieb il-qasam tal-akkomodazzjoni filwaqt li jħares il-bżonnijiet diversi taċ-ċittadini. Huwa kompla li minn barra din lotja, il-Gvern qed jimplementa għatta miżuri oħrajn bil-għan li jkun hemm tisħiħ fis-settur bħal bini ta' housing soċjali u affordabbli, skemi ta' self u l-benefiċċju tal-kera, kif ukoll li introduċi policies li jistabilizzaw dan is-settur biex ikun żgurat li jibqa' aċċessibbli għal kulħadd. Għal tal-boħra ġejna wettaqna wed oħra tal-manifest elettorali fejn madwar 2,200 żagħżugħ jew kellha adult li xtara l-ewwel proprjetà illum qed jirċievi lotja ta' 1,000 euro kull sena kif konna wedna f'dan il-manifest. Għal 10 snin sħaħ bekk inkunu qegħdin nagħtu lotja ta' madwar 10,000. Interessanti ħafna l-fatt li l-istatistika turi li sa 52% ta' dawk li xtraw proprjetà s-sena li għaddiet kienu single income earners, jiġifieri bidħul wieħed. Dan ifisser ukoll li għandna trends differenti fis-soċjetà tagħna komparat ma' dak li kien jiġri 10 snin, 15-il sena ilu fejn aktar single persons qegħdin jixtru din il-proprjetà. U bekk l-istat qed jgħin lil dawn il-familji qed jgħin lil dawn iż-żgħażagħ biex itihom dik l-imbuttatura peress li huma jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zarafa tkellem ukoll dwar l-impenn li jibqgħu jissaħħu dawn l-iskemi innovattivi waqt li jiġu offruti servizzi aktar diġitali u effiċjenti.